Fis-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan il-sagrifiċċju tal-Quddisa għal-Roħ Karmenu u Kiti Azzoppardi. U illum il-Knisja tiċċelebra s-solennità tal-Apostli Pietru u Pawlu. Kejju nitolbuhom biex aħna wkoll bil-ħajja tagħna nkunu xhieda ta' dak kollu li jagħmel magħna il-mulej. Fil-waqt li narfu l-fraġilità tagħna jew għalhekk ħuti nitolbu maħfra għal ħtietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħinna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-nedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Jint li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Jint li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qajt tal-btana. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddejs, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu. Glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti timlina bil-ferħ għaddejs f'dan il-jum tal-festa solenni fġieħ l-Apostli San Pietru u San Pawl. Għamel li l-Knisja tiegħek timxi dejjem fuq it-twissijiet tagħhom biex bihom inti qiegħed fija s-sisien tar-reliġjon. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarri mill-ktib tal-Atti tal-Apostli. Għal-ħabta ta' dak iż-żmien, is-Sultan Erodi mettidu fuq xi wħud mill-Knisja biex jaħkarhom. U qabad il-ġagbu u Ġwanni u qatalu rasu. Imbagħad meta ra li dan oġob lil-Lut, qabad lil Pietru wkoll. Dan kien fi żmien il-festa tal-Ażmi. Meta arrestaħ u tefgħu il-ħabs, bat 4 gruppi ta' 4 soldati kull wieħed biex joqogħdu wassa tiegħu bil-ħsieb li wara lejt iresqu quddiem il-poplu. Pietru mela kien arrestat fil-ħabs. Fl-istess ħin il-Knisja kienet qiegħda titlob il-Alla għalih bil-ħerqa. Fil-lejl stess ta' qabel ma' Erodi kellu joħroġ lil Pietru, dan kien rieqed bejn 2 soldati marbut b'żewġ ktajjen u kien hemm masa soħra mal-bieb tal-ħabs. F'daqqa waħda deranġu tal-mulej u dawl idda mal-kamra. L-anġlu ta' daqqa lil Pietru fuq ġembu qajmu u qallu. Kum malajr u l-ktajjen waqgħu mimma jdejh. Imbagħad l-anġlu qallu tħażżem u ilbes il-kork. U Pietru hekk għamel u reġa' qallu dawwar il-mantar miegħek u ejja warajja. Pietru ħareġ u mar warajh, bla ma ntebaħ li dak li kien qiegħed jiġri permezz tal-anġlu kien veru. Stħajjel li kienet xi viżjoni. Għaddew l-ewwel assa, it-tieni wkoll, u waslu ħdejn il-bieb tal-ħadid li kien jagħti għall-belt u dan infetaħ waħdu. Ħarġu u mxew trek flimkien. Meta f'daqqa waħda l-anġlu telaq minn ħdejh. Imbagħad Pietru ġef tiegħu u qal: issa naf tassew li l-mulej bat l-anġlu tiegħu u ħelisni minn id Erodi u minn dak kollu li l-Lut kienu qegħdin jistennew li jsir. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien. L-anġlu tal-mulej jeħles il-min jibża mill-mulej. L-anġlu tal-mulej jeħles il-min jibża mill-mulej. Kull ħin imbierek il-mulej
tifħiru dejjem fommi, bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu il-fkajrin u jifirħu flimkien. L-anġu tal-mulej jeħles il-min jibża mill-mulej. Xandru l-kobor tal-mulej miegħi, ħanollu ismu flimkien, jinfittixt il-mulej u weġibni, minn kull biża tiegħi ħelisni flimkien. L-anġu tal-mulej jeħles lil min jibża mill-mulej. Ħarsu leħ u jiddi bil-ferħ wiċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dal-fkajjar sejjaħ u l-mulej semgħu u mid-dwejjaq tiegħu kollha ħelsu. L-anġu tal-mulej jeħles il-min jibża mill-mulej. L-anġu tal-mulej jassess madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej, ħin il-bniedem li jistkemm fih. L-anġu tal-mulej jeħles il-min jibża mill-mulej. Rimettini jittra ta' San Paolo Apostlu lil Timotju. Għażiż, ngħid għalija demmi ġam xerret b'sakrifiċċju u żmien it-tluq tiegħi wasal. Taqabadt it-taqbida it-tajba, temmejt il-ġirja, ħarist il-fidi. Mill-bqija hemm merfuqa għalija l-kuruna tal-ġustizzja li bija f'dak il-jum ħallasni il-mulej li mħallef ġust u mhux li biss imma wkoll lil dawk kollha li jkunu għexu fl-imħabba tad-dera tiegħu. Imma l-mulej waqaf miegħi u tani l-qawwa biex bis-saħħa tiegħi il-kelma tixxandar sal-aħħar u l-ġnus kollha jisimgħuha. Hekk jien sfajt meħlus minn ħalq liljun. Il-mulej jeħlisni minn kull deni u jħarisni sa ma nasal fis-saltna tiegħu tas-sema. Glorja lilu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Inti Pietru u fuq din il-ġebla jiena nibni l-knisja tiegħi u l-bibien tal-infern ma jelbujiex. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, meta wasal fl-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippu, Ġesu staqsa lid-dixxiepli tiegħu u qalilhom: min jgħidu n-nies li hu bin il-bniedem? U huma weġbuh: xi jieħu Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija u oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom min tgħidu li jien? Staqsihom. U qabeż Xmum Pietru u qallu: inti l-Messija bin Alla l-ħaj. U Ġesu jieġbu u qallu: ħini jent Xmum bin Ġona, għax mhux bniedem tad-demm u l-laħam u rigdan, imma missieri li jew fis-smewwiet. U jiena ngħidlek, inti Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni l-knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuwiex. Jiena natik l-infitaħ tas-saltna tas-smewwiet, u kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smewwiet, u kull ma tħoll fuq il-art ikun maħlul fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej.
Ħuti eżjes il-kobor ta' dawn iż-żewġ apostli jidher fix-xejn tagħhom, fil-fraġilità tagħhom, fid-dnub tagħhom. Tgħiduli x'qed tgħid. Iva eżjes, jekk ikollna mmorru naqbdu l-ittri ta' San Pawl, meta San Pawl jibda jitkellem dwaru nnifsu, għandu frażijiet ta' sew qawwija. L-ewwel qabel kollox jistqarru stess, jien ma jistħoqlix nissejjaħ apostlu. Jien għandi nkun l-aħħar wieħed u jagħti r-raġunijiet. U tafu x'inhuma r-raġunijiet li jagħti? Jgħid għax jiena persegwitajt lil Kristu. Jiena ġrejt biex neqret il-fidi fi Kristu. Ikompli u jgħid sentenza qawwija, jiena midej. Mhix ċajta, San Pawl jgħid li hu bniedem midej. U darb'oħra jgħid l-Apostlu Pietru l-istess eżjes. Pietru wkoll nafu hawnhekk il-Vanġelu aran biex ngħidu hekk l-isbaħ paġna ta' Pietru, meta Pietru jistqar il-fidi tiegħu fi Kristu, inti l-Messija, u Ġesu jgħidlu mhux inti qed tgħidu imma huwa l-Ispirtu tal-Missier li qed inebħek u jurih dan. Infatti, ftit wara din l-istqarrija jekk inkomplu naqraw il-Vanġelu ta' San Mattew, meta Ġesu jibda jitkellem mal-Apostli u jgħidilhom li huwa għandu jbati, Pietru jgħidlu ma jkun qaddan għalik. U tafu x'jgħidlu Ġesu? Itlaq minn qudiemi ja xitan. Int telf għalija. Nafu kif għalkemm Pietru iwiegħed li ħajjimxi warajh lest li jagħti ħajtu, u anke fil-ġnien tal-Ġetsemani jaqbad l-armi tal-ġlied, jaqbad is-sejf, imma mbagħad jiċħdu 3 darbiet. Fil-prefazzju għalfejn qed ngħid dan, biex l-ewwel qabel kollox kemm il-Pietru u kemm il-Pawlu ma naqtawhomx mir-realtà ta' ħajjitna. Imma dawk huma rifless tiegħi u tiegħek. Għax kif dimbu huma u saru apostli kbar, kif huma stess ċaħdu lil Kristu u saru apostlu kbar, hekk ukoll jiena u int aħna msejħin għalkemm aħna fraġli, għalkemm aħna midimba, aħna msejħin biex nimxu wara Kristu, biex inkunu apostli tiegħu. San Pawl però għandu sentenza qawwija u jgħid fejn kotor id-dnub kotrot fuq li kotrot il-grazzja ta' Alla. U jkompli jgħid għalih innifsu, imma l-grazzja ta' Alla fija ma swieċ għal xejn. Hawnhekk hi iċ-ċavetta tal-qdusija eżjes. Jekk Pietru jiċħdu imma hija l-grazzja ta' Alla li jħallija tmexxih, mhux tab xejn hawnhekk fil-Vanġelu ta' dalgħodu rajna l-istqarrija tal-fidi tiegħu f'Alla fi Kristu Ġesu, int il-Messija, int bin Alla l-ħaj. Jekk Pawlu wkoll jistqar il-grazzja ta' Alla ma feżetx fija għal xejn, jiena u int il-grazzja ta' Alla qegħdin ħalluha taħdem fina. Hawn hu l-qofol ta' kollox eżjes.
Għax il-grazzja ta' Alla tibdel lill-bniedem u tibdel lill-bniedem mhux għall-ar għat-tajjeb. Il-grazzja ta' Alla lill-bniedem tagħmlu jsir jiġbaħ lil Kristu. Il-grazzja ta' Alla lill-bniedem tagħmlu ħolqien ġdid, ġbija ħajja ta' Kristu. Tagħmel minna, minni u minnek disċiplu ta' Kristu, apostlu tiegħu. Id-disċiplu huwa dak li jagħmel esperjenza tal-kelma tiegħu, huwa dak li jgħix mal-imgħallem tiegħu, huwa dak imbagħad li jwasslu kull fejn imur. Kemm hi sabiħa dik l-istqarrija ta' Pawlu. Meta huwa stess jistqarru jgħid mhux jien li ngħix, imma Kristu jgħix fija. Pawlu kapaċi jgħid din il-sentenza għalih innifsu u jagħmel din l-istqarrija għax il-grazzja ta' Alla ħallija taħdem fih, għax fetaħ ħajtu qalbu għal Alla. Tgħiduli forsi kif nistgħu aħna inħallu il-grazzja ta' Alla taħdem fina. Ir-risposta ngħidha insiba fl-ewwel qari. Meta Pietru kien mitfuħ il-ħabs, hawnhekk l-Atti tal-Apostli Luqa jagħtina din is-sentenza qawwija. Fl-istess ħin il-Knisja kienet qiegħda titlob lil Alla bil-ħerqa għalih. Ftit ilu ġiet persuna biex tikteb il-quddies. U ma nafx kien l-argument u għettila lettila tista' tikteb anke l-quddies għal-ħaj. Qalt li mena l-quddies mhux għal-mejtin isir. Għax ħafna minna għandna dik il-mentalità peress li toffri l-quddiesa għal xi ħadd mejjed, naħsbu li l-quddiesa hija għal-mejtin. Il-quddiesa hija għal-ħajjin eżies. Hija għalina. Kemm hi xi ħaġa sabiħa li nintebħu li kull meta ninġabru hawnhekk fil-Knisja aħna qegħdin nitolbu għal xulxin. Ejjew aħna nresqu lil xulxin quddiem Alla. Nitolbuh biex wara hekk kif fil-bidu tal-quddiesa nistqarru li aħna midinbejn bħalma kien Pawlu, bħalma kien Pietru, imma nitolbu fuqna l-koll il-ħniena ta' Alla. U biex din il-ħniena ta' Alla tibdilna, taħfrilna dnubietna u mhux biss, imma tagħmilna ħaġa waħda fi Kristu. Infatti s-saċerdot xi jgħid ftit wara li jsir il-konsagrazzjoni li l-Mulej Ġesu jkun preżenti fil-ħobs u l-inbit. Ftit mumenti qabel aħna stess nirċevuh fina. Is-saċerdot jitlob l-Ispirtu Santu fuq il-komunità li qiegħda miġbura għal quddiesa u jgħid dawn il-kelmiet sbieħ tas-sew. Għamel Mulej li aħna li se nitqarbnu bil-ġisem u d-dem tiegħek inkunu ruħ waħda fi Kristu. Inkunu maqudin fi Kristu. Inkunu mibdulin fi Kristu. Jew għalhekk eżies li tolbu l-dawn iż-żewġ apostli biex jgħinuna mhux nifqu biss fuq il-fraġilità tagħna, imma jgħinulna nqumu mill-fraġilità tagħna, inqumu mill-art u inħallu bħalma ħallew huma il-grazzja ta' Alla taħdem fihom. Jalla aħna ma' Pietru u ma' Pawlu inkunu nistgħu nistqarru il-grazzja ta' Alla fina ma kienitx għal xejn. Nistqarru il-fidi tagħna
Jiena nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn ummiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jirġiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja ġej mill-Missier u mill-Liben li hu mejjum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fihom il-profeti jisi waħda qaddisa kattolika apostolika l-maħfra tad-dubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħut jeżies fil-waqt li niċċelebraw l-Apostli Pietru u Pawlu li fuqhom Kristu waqqa fil-Knisja tiegħu ejjew nitolbu lil Alla għalina l-koll poplu qaddis tiegħu u ngħidu flimkien mulej ieqaf mal-Knisja tiegħek, mulej ieqaf mal-Knisja tiegħek. Jitolbu għal Papa Franġisku l-isqfijiet biex bħala suċċessuri tal-Apostli ikomplu jmexxu il-poplu Nisrani jafdat f'idejhom imdawlin mill-kelma ta' Alla. Nitolbu għall-insara, partikolarment dawk ħutna li qegħdin isofru persekuzzjoni minħabba l-fidi tagħhom, minħabba l-Evanġelju, biex jibqgħu sħaħ fil-fedilità tagħhom lejn Kristu. Nitolbu għall-mexxejja tan-nazzjonijiet sabiex ifittxu li jaħdmu tassew għal paċi u r-rispett u l-imħabba lejn kull bniedem. Nitolbu għalina l-koll. Hekk il-festa tal-lum aħna nsejħula l-imnarja li tfisser il-luminarja. Nitolbu biex aħna wkoll il-ħajja tagħna tkun verament imdawla mill-kelma ta' Kristu, mill-preżenza tiegħu. Nitolbu. Fiskiet nresqu t-talbit tagħna partikolarment għall-immigranti tagħna biex jibqgħu jgħozzu l-fidi. Nitolbu għall-morda tagħna u dawk il-persuni li qegħdin iduru bihom biex iħossu il-preżenza ta' Alla u joffru d-batija tagħhom għas-salvazzjoni ta' xulxin. Mulej Alla tagħna, ħares il dan il-poplu li jinġabar madwarek fit-tempju tiegħek biex jagħtik kull qima u foħrija għall ġubijiet kbar li inti tagħmel ma' kull bniedem. Għamel li aħna wkoll niġu imdawlin u mmexxijin mill-grazzja tiegħek kif mexxejt il-ħajja ta' Pietru u Pawlu. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għamil mulej li jittalb tal-Apostli San Pietru u San Pawl iwassal qudiemek dawn l-offerti li aħna ġibna biex nikkonsagrawhom lill-ismek u bl-istess talb ikollna l-għajnuna biex niċċelebraw dan is-sagrifiċċju bħala għaddejja fidili tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq ta' sew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għax int toġbok timlina bil-ferħ bl-apostli tiegħek San Pietru u San Pawl. Pietru il-mexxej ewlieni fl-istqarrija tal-fidi, Pawlu li mallem għaref fit-tifsir tagħha. Wieħed waqqaf il-Knisja tal-bidu mill-fdal ta' Iżrael li ieħor xerret il-erf tiegħu fost il-ġnus u mexxihom lejn il-fidi li għalija sejjaħtilhom. Għalhekk flimkien kull wieħed skont il-pjan tiegħu ġemgħu familja waħda ta' Kristu u baqgħu flimkien sa fir-rebħa tal-martirju u fil-ġieħ li d-dinja kollha tagħtihom. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla għeda. Qaddis. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi reġarad il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u bixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej. Un jixorbu dal-kalċi inħabru l-mewtijiet mulej samatiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzrom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli Pietru u Pawlu u l-qaddisin kollha
li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub mimħarsa minn kun inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilina u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Issa li ħadna qawwa ġdida b'dan is-sagrament, nitolbuk mulej li ngħaddu ħajjitna fil-Knisja hekk li nwettqu dejjem fl-imħabba tiegħek u nżommu sħiħ qalb waħda u ruħ waħda bejnietna magħqudin fil-qsim tal-ħobs u fit-tagħlim tal-Apostli bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Berikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.